Sabiħa? Għal Eugenio, l-papa ta' Pippo. Għax għandu kollezzjoni vera sabiħa ta' ħġiġ artistiku u għat. Ta' fint, intalalu xi ħaġa tal-ħġiġ Maltija. Kemm għandu żmien il-papa ta' Pippo? Ikbar mill-papa tiegħi, imma għadu tajjeb ta'. Imma Pippo jgħid li t-tip jaġġibhom ftit ta' fint dak it-tip ikollu rieħ u jibbeħos li għandu bronkite. Imma dik kun skuża tajba xi kienu llum ma jara l-Pippo. Għaliex Pippo jsifer spiss. Jgħaw, jħobbi berbaq. U le għal-biznis biss sefer daqs kemmu bila għal-Pippo u jgħaf isajjar. Meta jkun Malta, dejjem u jkun rrit isajjar riflettija, għax xiddiq jekol barra. Jipreferi ikelek kazalinga nejdlu jien daqs kemmu fit u dejjem jgħid li kif kienet isajjar il-mama tijaw, ħadd. Maltija u kienet? Eħe, kienet intaqat ma' Eugenio l-papa ta' Pippo wara l-gwerra. Kif ma' qatmat li xej mart fuq Pippo? U ta' fin trid, ma kontx naf x'naqbad nagħmel. Issa taf. U l-Pippo ta' fuq sew. Franco Fenek Taljana ċertani li qatt ma kien miżewweġ. U ma qabżani wkoll li jgħir ħafna u veru ta' għax meta nkunu barra x'imkienu jħares liha xi ħadd, jidhom isaqsi mid-domanda jsaqsini u jċempilli spiss. Mura ra kont tat-telefon mela. Veru. Ħafna drabi ċempilli ju biex jgħidli fejn se nkun, biex nċempillu jien, biex ma qodx idejq il-familja ta' John ta' fint. Bil-aqal Pippo, veru bil-aqal. U x'tistenna għandu żewġ fabrika u tliet mitħaddiema. Allura kif qed ħossok imajn tiegħi? Eċitata u daqsxejn imdejqa u ta' fint. Sanħalli l-papa u l-familja. Muħallik mid-dwejja, jissa. Le, ta' fin, tritu, wek. San itla. U taġġi biex, jissa la tasal Milano. Kollox tinsa, qed ngħidlek jiena. Nipprova. Ħanejdlek, rab. L-ewwel se joħodni Venezia. Erba' tiem hemmhekk għand ħbib tiegħu għandhom villa. U mbagħad wara se joħodni Udine. Ħames tiem hemmhekk għand il-kuġini tiegħu. Wara ġima Bolzano, għad tizzija u fl-axħar san morru Innsbruck l-Austria, għand xi partners tiegħu. Fuq xi gondola le? Le, Pippo għall-biznis biss tajjeb. Ġentili kemm tridu imma mhuwiex romantiku. Mhux romantiku? Taljan mhux romantiku? Qatt ma smajta tiegħu ejja mar. Ira għaliex l-ajruplan ma jistenniex sinjori Nazambu. Imma Milan qed jistenna fuq ix-xwieq, ja? Għajdli, għajdli. Ejja Martis, nistgħu mmorru. Ivi fimxi, hu Milan, oqgħod attent għax ġejja ċkejkna tiegħi wara ma jiġri li xi ħaġa, ja? Issa. Imxi. Iktiża tlaqna. Tlaqna. Aw, John. It-tfal mhux hawn. Le, attualment kienu, ma ħarġu, u jien warajom, taf. Warajom xiex? Nizbarazza warajom. Iva, laqqas maq, ma' hu għet minna, ha, għaj xutta. Marija fejn? Marija ċer per Peter u telqet iġil barra, ux. U Viktoria? Viktoria marret għand xerin, għadu jistudjaw fl-imkien, u Toni iħat fuq jistudjaw kol. Ara, ħalli mun biddel fuq, issa nara jendil bitta ġur. Tony! Tony! Fil-kamra taħuti, jgħat pa!
Sellift ktieb il-Viktoria, u ma stax nsibu, kien tan-nannu. Allura qalibtilhom kollu kien jisim biċ-ċaħtin. Le, le, mhux jiena qalibtilhom il-kamra, huma ħallew hekk. Organizzat il-bnet tiegħi. Aħjar ma titħolx ftiegħi mela. Xi ħadd ħaseb għalik illum? Jien. Mela Marija ma preparat xejn. Mhux ġatlek illi Marija ċemplilla Peter u telqet tiġri l-barra. Għandu bżonn mela li x'naqsu xi nies u jrid iżommha bħala kurjer dal-jum. Mizra jekk Marija qiegħda għal Peter min ħaj sajjar. Jien allura, jiena ma nafx insajjar. Sandwich jisniklu l-lejla. U soppa tal-pakket, dik naf nagħmilha taf. Iva, dikha tuħu kazzola. Tibni qabel ilma. U mbagħad poġġiha fuq il-kuker hawnhekk. U sakemm jiftaħ jagħli tiftaħ il-pakkett imbagħad. U mbagħad meta jagħli. Tal-pakket tfawġu l-kazzola u toqgħod ħawa tħawa tħawa. U iva, Viktorja tista' tikdaqqa tgħid le? U le dik meta jkollha ftit ikelċi nisbiss issajjar, imma ħafna x'istudja wkoll ta'. Iva, ma dan huma ħallew hekk. Iva, qed nipprova niżbarazza minn warajhom, jien xi trid tagħmel. Mhux sewwa dan, mhux sewwa, jekk tix nara kif nagħmel inkellimhom. Ċerti affarijiet jistgħu jirranġaw ruhom taf. Imma ħasil, mogħdija, tindif tad-dar. ċerti affarijiet jien ma nafx nagħmilhom. Ħalli f'idejja pa, issa nkellimhom jien. Insomma. Aħjar ma tkellimhom xejn taf, għax għandhom jgħasbu li issa li għax mhux tsiedhom martes, ħajjithom sa tinbidel. Imma jekk hemm bżonn. U li isma' min nitkellimhom xejn għalissa. John, min jaf kieku ndaħlu se ftura sakemm tiġi martes lura. U ħallina pa ma tarax, mela dik se tikkontrollhom. Imbagħad jiena kif se nħallas pagata se ftura. U għalda se tħabbixha se m'hemmx il-pensjoni tiegħi kull ma tkun trid tagħmel toħroġ xi ħaġa żgħira mal-pensjoni tiegħi. U le pa ma tarax. U isma' minni ara nġibu għaffis fil-gazzetta illi għandna bżonn se ftura. Imbagħad it-tfal inġarhom jorganizzaw ruhom u se ftura tgħu ħsib id-dar. Tgħid. U da mhux sakemm tiġi martes lura biss, eh? U meta tiġi lura u terġa' tmur. Forsi għal kollox. Lele, din kajmana wis, un bad dar ritrat li bat, ebaw, xara isomo. Ja, naħseb ila ġimma ma tinħasel. Din naħseb qatt ma ħadmet ta' housekeeper nan jew se ftura. Ħalli nara. Araw din, araw. Jiena mara 34 sena ħej, naħf insajjar, naħseb ħwejjeġ u nħossib it-tfal. Però ma saħx niġi wara, ma ssej waħda tal-in jagħmel. Moħħok fiċ-ċajt inti l-ħin kollu, taħseb li qiegħed it-teatru ħin kollu jew. Ara, sidi l-kommenti. Ana. Araw di ara. Jiena tfajla ta' 25 sena. Dim ta' babysitter u housekeeper. Issibu fotokopja ta' rekomandazzjoni minn din il-familja. Inġibilha u ħanna rajjien. Ida xi waħda fuq taħħa żejjed. Iva mala tikkwalifika mpoġġuha mat-tajbin. Yes, nannu. Xi skot kwil. Jiena mara ta' 50 sena. Ili naħdem ta' housekeeper għal dawn l-aħħar 30 sena, naf inħejt, insajjar, nħuħsib it-tfal, nagħmel faċendi tad-dar. Qiegħda napplika għal post li rriklamajtu fil-gazzetti. Tiegħek, eċċetra, eċċetra. Qabel trat taħħa nan. Iva, hawn nara. Nan, ti għandha żmien aktar minnek. Jar għalik, ħelu. Mela, impoġġuha mat-tajbin għax tikkwalifika wkoll. Tajjeb hekk? Mela issa niddeċiedu lil min sa nagħżlu. U daqshekk. Ma rridu ngħidulhom taf illi dan mhuwiex xogħol permanenti. Imma mhux se jiġaqduna nan, mhux se jħallu x-xogħol li għandhom. Biex jiġaqduna sakemm tiġi lura zia Martes? Le, ma nispjegawlhom kollox, taf, hekk l-aħjar. Wara kollox imbagħad dan għandu minn biex jispiċċa jkun xogħol permanenti. Marija, mur ċemplilhom, trid? Jien! U mela jien inti kbira u ġew ħafna, dan xogħol tan-nisa. Ma jien għandi ħafna xogħol extra għand Peter. Ikollok tarhom waħdek, nan. Kollox sew, kollox sew, iġborhom kollha f'ġurnata waħda ħalli narhom kollha flimkien, tajjeb hekk? Nan. Kemm tidher li għandha żmien, Mrs. Borge? 20, 25? Insomma, xi daqshekk hux. Mela nirranġa li kun hawn jiena biex nagħtik daqqa tito. Ejjej, sisi sel ma ngħidlekx fejn tkun. Ċempel Marija. Thank you.
niddeċidej. L-iktar waħda effiċjenti hija Ġannina. Mhux Claudette nan. Ton jien wara l-effiċjenza qiegħed u mhux wara l-induraturi, fimt? L-ewwel Ġannina, it-tieni Charlene u t-tielet Karmenina. U daqshekk. Fuq ma nistax naħdem jiena, issa mmur fejbi tal-bita. U għandu l-ipeti. Ara ma tistax tordurni hemmhekk, ankun nistax naħdem fuq il-computer, għandu x'tagħmel ħafna hawnhekk. Bonġu, sur Samuta u ija. Għaddiet, t-istennik, papa! Good morning, Ġannina Bartolo. Poġġi, poġġi bil-qeda. Marija, għaw Ġannina. Mela, inti Ġannina Bartolo, mil-belt u lesta taħdem il-ġurnata kollha, u x'tassew? Iva, basta mhux fit-tard, jina sal-erba' naħdem. Tajjeb, biżejjed, biżejjed. U x'rata? Jina nieħu bil-lira u nos fis-siegħa, sikemm ma naqbis l-erba'. Fuq hekk m'hemmx problema. Għandkom post ħelu hawnhekk, imma imnalla ma nsuqx għax it-triq mimlija karozzi u ma ssibx fejn tipparkja. Isu l-belt, kullimkien iswet bil-fuel u l-exhaust. Sakemm ma ngħidux tnadda fimqar darba fil-ġimgħa. Biex ngħidlek issewwa sur Samut għandek il-faċċata għandha bżonn tibjida. Jekk trid għandi hija bajjat inqabdu lilu biex ibajdilkom. Iva, iva. U ħaġa oħra, jiena nemmen ħafna fid-dixxiplina. Ħaġa tajba. Ili ngħid illi f'din id-dar jeħtieġ ftit tad-dixxiplina. Jiena dejjem insostni li fejn hemm id-dixxiplina hemm l-għaqal. U għalhekk jekk se nibda nieħu ħsieb din id-dar, nistenna l-kooperazzjoni ta' kulħadd. Mela ħasbitna qegħdin fl-armata di. Insomma, ftit tad-dixxiplina ma tagħmlilkomx ħażillilkom. Ala, li tidi ġadet l-handover di. Jiena kull fejn kont dejjem kont insostni mal-ġenituri. Biex iżommulhom it-tfal, għax ilhom it-tfal jagħmlu li jridu u malajr jitilgħu fuq raskom. U bil-ħażen kollu li hawn barra ma tantx tista' tafda, mhux hekk? Kollox sew Ġannina, ara issa tispjegalek kollox it-tifla kbira tiegħi Marija. Marija f'idejk. Jien se nispjega. Fejn huma l-affarijiet kif taħdem il-washing machine? Dik fuq qiegħda. Fuq il-bejt? Le, fil-kamra tal-banju. Allura se jkolli noqgħod inqandel il-ħassla mxarba sa fuq il-bejt? Tistgħu tgħidu li x'intom tagħmlu hawn. Qed nagħmlu bħalek. Qed naħrbu mill-Gestapo. Miss. Miss, sirt inkellmek. Jekk trid li nimxu tajjeb flimkien, hemm bżonn li ssegwi ċerti regoli. Bħal pereżempju meta tlesti minn xi platt jew kikra battalhom u poġġihom fis-sink. U l-kamra tiegħek trid tirranġaha. Dal-għodu tħalt fija u sibt mandra, ħwejġ ma' kullimkien. U ħaġa oħra, sibt il-ħwejġ ta' taħt tiegħek maħmuġin wara l-bib tal-kamra tal-banju. Nista' nkun naf x'kienu qegħdin jagħmlu hemmhekk wara l-bib tal-kamra tal-banju. Għax tgħidhom fil-basket, imrajt ħażin u hawn mal-artu. Għamilli pjaċir. Jiena m'iniex biħsiebni nerfa' l-ħwejjeġ ta' taħt tiegħek maħmuġin bidejja. Millum il-qudiem, immira sew, itfaħħhom bil-galbu. Ftehimna? Iva. Kellimni? Dawn, darb'oħra int poġġihom barra, mhux jien. Jiena m'iniex is-settura. X'ġara, Sur Tommy? Dak, x'inhu? Minestra. Ja, minestra.
taħol biex? Xieġi filija, xiek suħat. Taċxej minesta tajba, daqs kien fija sustanzi. Kif jistajku ma tħobbiex? Għax, ma nħobbiex, għal jinti namaċa ġalija, sajta. Naf li għandek ħafna x'tagħmel, issa nħu ħsib li msaħħajja. Nispera li timsaħ sewwa x'jekk le xorta waħda jkolli naddaf warajku jekk indu aktar mill-lejl. Ma m'għandekx għalfejn tħabber rasek fuq daqshekk, issa nħu ħsib kollox jien. U jekk iddu miżjed wara l-ħin bħalma għandek is-sur Samur titħallas tiegħu. Tom, fejn il-biċċa u l-barbi? Fejn? Fejn nafi? Frolajn Gallina qalbet kollox xawġu. Bissej, jek ma tmux tisimha għandha widni għadha sta' li jonfan. Ġannina, ma tafx tajli fejn hija l-biċċa tal-art u l-barbi lek jox bakux. Fil-bitħa, mhux hemm postom. Ififa tiskur. Ġannina, eba! Abobza. Move your body! Alla bala baling, alla bala baling ling, alla bala baling, alla bala baling ling. Move your body! Gianni. Fissalot. Naħseb li għajjejtux. Fiex jien iġi s-sinjur mix-xogħol? Dal-waqt ikun hawn, imma ma naħsibx li tilħu hawn inti. Le, hawn se nkun, ħanoqgħod nistennih. Iva, stennih kemm trid. Jiena sammur insib lill-Marija biex tgħidli biex inneħħ iż-żebgħa mill-fili, għax ma tista' tmur b'xejn. Gallina ma sema tekx. Isema. Ġa. Et indej uħ. Ja, għanna d-dafna. U iġi nitħamil ġennitna. Tamil ċek u għamilek. Jisa għabil zaqs kem tabra. Għanzi, minister u għoddim, Frolajn ġennitna sem dan għajtela. U dik mux l-housekeeper na. Għanna s-barazzat li kollox u ma nistanzi bxej. Xena. Signor, għandi bżon inkelmek. John, u waslit lek kittra. Tista tiġi daqs. Għandi inkelmek, John. Għadini minuto, l-għadini. Xintom taħdu għawġew, eh? Għanna sit-down strike. Mela xsibtu għed l-airport. Le, mux għanna ġannina għed taħmel sit-down strike. X'għamel tula? Xej, ma nafx għalfetta ġibu daqstek. Veru tafta zilom nanne l-housekeepers. Għax ma tfajċa għu għax Mahmudin fil-linin, basket, ta' xkem għerbret. John, għax ma tmurx tkellem għajt. Naħseb li għisek għolli namelux. Bis intom tridu tiġu mi għaj, laqlajtu l-problemi. Għedin tifmu. Għaf. Ġannina, inqala xi ħaġa.
jistax ikun li nibqaw jekk l-affarijiet jibqgħu sejrin hekk. L-ħasla għadni ma għamiltix għax kulħadd qalib li kollox ta' taħt fuq. L-art għadni ma ħsiltix għax wara nofsinhar minn ġej u minn sejjer u ftit il-ħadd ħsilt reġgħu ħamġwieli. L-ikel għamilt daqsxejn minestra tajba u l-ħadd moġbod ħlief lill-missierek. Issa wasalt biex imur id-dar u qisti ma għamilt xejn għax kulħadd iħarbat l-ftit li għamilt. Ġannina hu paċenzja. Inti ma taf kif inhuma tfal? Le, ħadd paċenzja biżejjed. Jiena ma ġejċ hawnhekk bħala seftura, imma biex nieħu ħsieb il-familja tiegħek. Ma jistax ikun li naħdem f'ambjent bħal dan. Tina ċans tidraw. X'tidraw, tidraw. Għadni qatt ma rajt familja bħal tagħkom diżorganizzata u bla dixxiplina. Aħjar nitlaqa' bi mattini xi fernezija. Ġannina. Iva hekk kalma ftit. Taħseb li ma nistax insibu mezz taftejn? Le, sur Samud. Sur Tony. X'int tagħmel warajja? Le għax kont qed nuri l-Marija x'biċċa ta' buda għandna nfuqha. Illa min daqsi xini, veru. Qed tara sur Samud! Kollox biċċajt jieħdu! Tara x'għamilt issa Tom, kien ċejta. Mhux issa Hitler. Ġannina, arġa' ħsibha. Le, saħħa u nawguralkom. Imintom nofs tużana sefturi għandkom żon hawnġew. U miskina dik li tiġi seftrilkom. Fil-każ nemigraw il-Ġermanja. 12 lira mela, sinjur. Ejvi. 12 lira hawnhekk. L-estate omluk eżatt kemm ħdimt. Grazzi u saħħa. Jaħol, il-General. Inti Mr. Samud? Jiena Mr. Samud Senior, Mr. Samud Junior jinżel dal-waqt minn fuq. No, ġisem għadu ma waslit jew! Tony, Charlene hawn qiegħda. Oh, Charlene! Hello. Kif inti? Il-housekeeper li kienet qabel kienet daqsxi serja. Not like me, ħanini. Ħudna fil-kitchen. Iviva, idħlu, idħlu minn hawn fiċċi. Namillek sandwich hej! U mela, taf li għandek xarek palta għalba parietti? Idi, mek namlu ta' għax uħti zaħra bdi tamlu għek u billi għandi l-istess figura ta' xajda. Kem għandas zmin uħtak iż-żajra? Għana t-nejn hobbu l-moda, jissa għallu li li diħel sew xarek l-estates, ma jinqat ma mort l-estates ta'. La, għas jintaf, imma xi darba żgur imur, però biex nar il-rodeo. Hello, jina Marija. Hello, hej, jina Charlene. You know, Tony, missek Sir Cowboy. Mr. Jack Cowboy. Hawnhekk għandek il-lista fejn jinsabu l-affarijiet u x'għandek tagħmel matul il-ġurnata. Bil-ġam tridu sandwich hej! Bil-ġam, please, u delik li ħafna għax l-affarijiet ħelwin inħobbhom. Intom biex tidhom is-sandwiches ħara jiena nuħu drinku noħroġ. Tony, inti għandek lecture mhux aħjar taġġel. U int kif taf? U għax, you know, that I know, that you know. Tony, imxi għal-lecture. Iva, sejja, sejja. Imxi għandek il-lecture, għax ta' salta. Bye, Charlene, bye. Bye, hey, bye. Imxi. Pa, wasli Charlene, għanda top, vero, vero. La memme ta' bdejti fem fit toppijiet int. Bonġu xalli, konossew? Good morning, coffee tea, Mr. Samud. Lele, grazzi, diġa ħatti, no? Ma deb zon xej, no xek? No, you know, għax konzonajt id-daddy, ma marraċir interfum il-resting, għankom zon ta' xirja, ta'? Ixtri, ux? Ma biex nisċraj, need money, you know, Mr. Samud. Għandek raġun, għazgur. Għawara, għandek għandat minn glita, bizzajed daw? O, mela, mela. Mela kollox fidejk xalli. Don't worry, Mr. Samud. Good, good. Rittajt kollox sew. U issa se jkolli mula xinqa bat fit-traffiku. Ciao. Bye bye. Wherever you go, wherever you may wander in your life, surely you know, ha. I'll always wanna be there. Din int, abbat. Meta ġita l-interview ma kienitx hekk, ta'? Inbidlet. Inti wahdek se tkun għawillu mhux. Tix tamil li pieċa u titlaq il-barra li ma najdlek xie saħej ma nitlaq il-barra. Let me be there in your night.
try. Let me take you through that wonderland that make me... Isma hija mister Sammut, insa tibqalija wa xin rritin naddaf ta, you know? Lele, jina bħallum noħroċ namel il-passiġġata ta' ġiġmili tlita, għabel il-nofsija ma' niġiġ għawne. Umbad nħuċ ħaġa ħafifa unitla nistriħ. Int ma' joqsok xie, xie? Le, ma' joqsni sew, sewa ta' għamil t-murt għawdi ta' jina kollox under kontrol, Landi. Sewa, ciao. Bye, bye. Bye, hey. Bye, bye. Bye, bye. Mr. Sammut, hey, segureta! Sajjarta, u bat Mr. Sammut innannu sabuli kien qiegħed maħbu wara l-bib tal-bitħa. Kemm kont imħabta, għaw x'tagħmel f'din id-dar taf. Xajlin, il-ħwejjeġ xajtha fil-washing machine? Das kemm dom tindur għall-ikel u ħanajdek Mr. Sammut ta' tieni żjed flus sax taħ qattaru marrieħ. Ma jiena dal-ħodu tgħidlek 3 lira. Ikolli nagħmelhom jien jiġifieri hu. Aw ħara ara l-bib. Smoked salmon, caviar, zewġ creamy chocolate cinnamon rings, 535 euro għahda. Tużala tacos, messikani. Dawn kollha takeaways. John, hija Mr. Sammut. Għatlek li naqaslek ħafna affarijiet u dawn l-ingredienti ma ssibhomx supermarkets normali u. Ma dawn affarijiet ġa lesti, ma l-inti ma tafx issajjar. Żgur ma fin sajjar inħadd il-kors ta' Lisa Cooking. Ej għaw dak li ġibu riklam tiegħu waħda tisfenu tajjeb miċċina internazzjonali fuq il-bandiera tal-EU. Kemm inti bravu taku, Mr. Sammut. Għalhekk mort il-ombre u ġibt it-tacos messikani. U tafx biċċa xogħol kelli u biex inġorra mara, kelli nikritaksi biex iġorrhom li kollha. U ħanajdlek, 3 lira ma bastawniex ta', kelli noħroġ il-flus mill-buti. Aw, Xarlin, isma, inti, mux torti għaktar forsi, ma inti ma Markis kellek mux maħna? Għed tibatni. Xarlin, aħna housekeeper kellna bżon. Ma t-snot fer, ta' ħanajdlek, mot fer. Xarlin, kelli magazin ta' Tony antik, ta' fejn? Mem li animals, ta' kien imqatta dak irmejtu, hej. Irmejtu dak ta' Tony. Kollu sew, Xarlin, tista' tmur. X'affarijiet daw. Ma sejra? Nuża sistema moderna wisqadda di tijak. Bil-ħaq qabel ma ninsa, hawnhekk għandek is-salarju tal-ġurnata li għamilt magħna. Illami kemm intel illami! You go to Pacheville, Nansa? Lega ma jmurx Pacheville narta sibtira li xi kollu ħafna xi studja. I better go, Mela. Goodbye, my love, goodbye! I always will be true. I never will be none. Għaddi, għaddi. Inti Karmelina, ux? Idħol, idħol. Għamek, għan kom it-trap, għandu bżon t-farfira. Essa uħsib kollo xint? Untu ħalli f'idejja, il-lejla diġena b'sena għamlilkom, ma xina ħob di pjana minn qabel. Ejva, prosa, idħol, idħol fikċin, għaddi, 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 Karmelina, għaddi. Dini jarċina ta' Lew, mamra kollu. Isma, għankom microwave. Insomma, l-lum kollu xissibilhom fid-dar, muxek, mux bħanna. Iżmini fuq il-gali konna nsajru għahna. Ma iżmini jiet jitbidlu, muxek. Iżmini għaddi, u lanqas tinduna. Ekku, isma, l-lum namlu kompu l-pettu. Pro, ħalta ti taf ta' merommi, ta' għakke miskina sa' dejjem fis-sodda. Mela, nibdew. Nibdew, nibdew, mela, le, nibdew. Ħalli poġġi nistrafti.
Farfar sew? Evviva. Eksew? Ħara, issa għara u tapiti u għatwom farfira fil-bitħa. Tapiti u għatwom? Zemmine, zemmine, u għu l-bangetta mija, uġi bawnek, għad farfu għenfu. Għenfu. Emme ka kollu tra? Iva, uġi. Ejja, ejja. Ejja, bil-mod, bil-mod. Itla, itla. Iva, tila. Isma jenu kolla ħafna xnamel, taf? Kolla jenu kolla ħafna xnamel, taf? Iva, pensjonanti, ma jenu hoppin pitter. Iva. Ara, issa għamilet għandek raġu. Issa Peter imma meta nispiċċa. Imma Peter meta nispiċċa, vera ħan farfar. Mhux aħjar toħos Peter xir issa. Dejjiga, ver, ver, isma għandhom bazar. Il-bazar. Ti tawiċ, ħalli n-nawellu leħi, n-ti bżax. L-artrite ta' metta? L-artrite? Maħarġiċ fil-intervju li għandek l-artrite? Xin kultanti kun tajba ħafna, imma xie daqqiet lan, għasbis li kun nifna ħagħi mxie. Għawn il-bazar għandek il-bazar. N-nawellu xin ħagħab l-massa. Xin ħagħab l-massa. Isma maħkom xie gazzetta u kollu. Oċe kazzola, kazzola. Oċe xie skiken u kol? Gazzetta. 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 Skiken. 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 Passatur. Passatur. Veru. Passatur. Vicky! Victoria! Vic! Vic! Awnina! Tizzel miħaj fil-bitħa naqra għal-pagliazzi. Mela, le? Għax miskina t-tajċ għabet iġawa saħja da l-ħar. Immurru Vic! Let's go! Xaħna Big Grace! Għannu hu sandwichu hirġajina, fejna Nina? Taqla l-ħwejjeġ. Mela ħamur la Marlien. Għajjil pa? Mċa speċjali mx. Nina ridet tfarfar fuq il-kabert starċina billi ma felħiċ titla fuq il-banketta mħabba l-artrite. Itlajtu farfar tu għamir. Kemmi ħelwa Nina, papa, tfakkarni fin-nanna Mary. Sammur il-komplin pit-tefti fiħoħi. Xifa, jikal fejn għattek għoddi minn-nannu. Na, fanzi, kompliment kien. Ta' skem tkellimna fuq il-nannu, għadna jidira kif kien tamilli ġarri malli u meta konna zar, għadli jek irrit tamillu li ta' xtafki. Ta' iċkem meħelu, għajna li tal-bitturi ti għaj veru ġbu. Marija! Marija, sabaħa tijar, issen t-lamjaħ fil-kamra tijar, għan izbalat sawra li kolx nifferrex ma kullum kien, għar minn ta' Tony, u daħk ġur, t-istet għalli kollu kamra mħarbta. Kem t-fem fil-ġilan din għajtni? Kem nishtiqli kelli suvin! Boj, skif ta' jidu għawn! Għaj, badi dejjem ta' d-dilu li xan. Għaj, l-ġir kolla ek. Veru, nien, dawk minn għajna mumma xej. Għara, ikko u toħsi zbarat sawir kċina, Viki, kollox fidejk. U jena Marija li t-raw safu. Morru Marija. Le, pa, ma jistax ikolli naħdmu biha din. Mela għajdi la jent li ma nistax naħdmu biha. Sewwa wis, id-dirti bil tiegħek nagħmlu kollu jien hux hekk. Trix tħallini tbażwart illum. Imma tħulija hux. Nistajjilha ommi. Qed inġib qoddi marnejja. Tiftakarha jent in-nanna Dolorux. Mhux kulli niftakarha. Imma xorta waħda rridu nagħmlu xi ħaġa. X'sa nagħmlu? Ma nafx hux. U min se jgħidilha? Jiena żgulli le. U lanqas jien. Sajġan. Ġibda għal-għirgħen t-taf. Għanda ta' s-sewra t-setza biex. Bil-fors li ditni nidħol nara l-lomma. Għanda zmin, taf.
Allora kif tiġiha? Xi kultant mal-ġirien u tinqeda ma' oħta wkoll. Biss aħna rridu naraw x'għan nagħmlu, eh? Żgurli mhix deċiżjoni tiegħi, eh? Tittara kamra tiegħi kif żbarazzajta. U jien nħoss naqdiha. Lili braxxat li xari. Ara jieqfu naqra. Intom qegħdin tippruvaw tikkonvinġuni biex inżomma. Inti l-kapux, id-deċiżjoni hija f'idejk. Illum nistandu aktar għax f'temp moħti biex titqgħod imhom mid-raxija. Le, fikki ruħi mhux hekk taħsilhom il-platti. Tuż aktar sapun għax inkella jqbgħu mtapna. Ara ħalli ġieli. Hekk sewwa garbage bag. Hoqgħod hemm nim toqgħodu. Issa mbagħadna ma jkollox jiena, m'hommiex għalissa. Jiena ser nistudjax. Għajjer imurna laqax t-xottali, għumbat nirġan ninżel il-kompju kollox. Nina, jina għallu għandu ċaħġa xil-lesti fuq il-kompjuter, jimporta mur inkompli. Morru, morru, jien sibdaw il-palpeduni ta' Tony, u ġib l-affarit mejn u t-insowu jomlu. It-tfal fema? Kellhom xi jagħmlu. Ġej, ġej. Jina ma ngergix, għalkemm aktar meħtħin magħha milli fuq xogħli. Din it-darba ma kellix reħersiet. U qatt ma rajt il-kulħadd jaħdem daqsxejn din id-dar. Ma nafx, ħelwa, ħelwa ħafna. Imma spiċċa neħu toħsib aħna minflok jiet toħsib lilna. Veru, ma ħadd m'għandu l-ħila jgħidilha għall-verità. Jiena żgur li le, tfakkarni s f'affarijiet sbieħ. Skużawni li dħal fuqkom hekk, imma li naħseb u vera nistab mpetata. Ma nafx iżgħar qabad ngħidilkom. Ħarsu ftit. Jiena ma nistax nibqa' niġi hawn. Bej biż-żmien u l-artrite. Titkellem sabiħa. Kemm fakkarni fit-tifla tat-tifla mimlija enerġija u brava. Ta' żmien kodisni fil-ġenna. Kienu l-aktar żmien kont nitmara kuntenta f'Malta għax nkom nistwajba. Għamilt ħajti nsefter imma qatba familja bħalkom. Issa qed naħseb f'ommi trasgurajta u wara dak li għamlet miegħi ixlaq ilha wisq aktar minn hekk. Ikun naċċetta li ma nistax nħalli l-ġirien u oħti jduru aktar biha, daqqa dur waħda biha u daqqa l-oħra. Din qatba tarani għax miskina miegħi. Tajċi kelma. Nori ġdejja ta' ħieġke, sar juġħawni. Sax tabba laħde. U għara kollox, inkom, mux li li tridu? Sal-missjokni. Aħna ġibna ħabiba ġdida fik, Nina. Inni tamma li għoddimat nerġalu li daqaw, eh? Bambini biħrek il-familja tib, sur zammut. Miki. Marija. Tom. Which cake and tone. Boys. Look at what sun is. Hey, how was your garden? Oh, you're not about them, eh? Maudin. Ash la, the Elis Bahaja fil familia. Vicky. Vicky. Maria. Maria. Tony. Cake and tone. Illum irċevejt iċ-ċekk tal-pensjoni. Imorru naraw film. Mhux film nan jien m'għandix ftit. Laqas jien. Mela morru niklu pizza. X'pizza pizza nan, Karmelina għamlet naqra soppa tal-anna vera tajba. Insomma, minni aħna kif qalt innajn. Mela niklu aktar bil-qalb. Għax l-ewwel darba laqgħet sajjarna xi ħaġa sulet in-nies. Pa, għal ftit ħassejtni qis neqgħet ngħix fi żmien tan-nanna, in-nanna Dolor. Nafx xi dritt tgħid, John.
Victoria ħasset għawis. U Marija, ta' ixkem għattet sijat palla maħħaf daw 48 sija li għamlet maħna. Tony għadġibni għatt maħreċ mid-dar kem għamlet għawi. Iva Ruhini, għallimtna ħafna affarijiet dal-jumejn li għamlet maħna. Kienem ħaġa wahda li għogħi bitni laqa għalet. Għaxbita l-familja taħna? Nan. Nistamna għadu daċxajja għum ma' komu. Jum għalkom xaġu xtitkelmu bejnietkom. Mela darba tfal. Kien hemm ċkant kbir kbir ħafna. Li kien werwer lin-nies tal-pajjiż kollha. Imma l-aktar li kienu jibżgħu minnu kienu n-nies ta' ħalfarrux.